Tqajt miegħu sew meta għamilna The Wall tal-Pink Floyd. Niftakar kien mument leġġendarju għalija ma nisih qatt meta ma' Konrad Polek kien għamel Mother tal-Pink Floyd u kien mument vera hekk kbir, ftakar kien vera anku kien adattata xija song daqsxejn rebelluża. U jien naħseb il-memorja tiegħi ta' Jesmond tibqa' Jesmond the Rebel. Ġifieri jiena bħala bniedem li anka nieħu naqra spunt ta' dik it-tip ta' satira u hekk nikdbu l-lyrics għal songs li ġej jeżistu. Sab Jesmond kien pionier f'daw l-affarijiet il-famuża Hotel California, ġifieri li naħseb m'hemmx barbecue tkun bil-kitarra f'idejk u mhux ħadd jgħidlek doqqielna ħanitqu speċi u teqpa' mfakra. L-aħħar li ħdimna fil-imkien kien Rockstar 2018 pre-COVID u kien eċitat ħafna. Però apparti li kien eċitat ħafna, kellu naħseb diġà xi issues fuq ta' saħħa ma kien ukoll apprezza ħafna, ġifieri kien tant kemm dam jirringrazzjani, hekk qed tisma' ġeżet nirringrazzjawk aħna speċi u kien umli ħafna. Però naħseb hekk il-memorji tiegħi huma li niddiskutu affarijiet kurrenti, kien bniedem voċiferu ħafna u jekk kien hemm xi ħaġa li f'Jesmond nibqa' niftakar huwa l-mod li kif kien iwassal il-messaġġ b'mod tongue in cheek, b'mod naqra nkejjus, imma fl-istess ħin qatt ma beża' jien nammera ħafna l-affarijiet li għamelu fi żmienu, it was very daring. Ġifieri jien li ġejt wara u nagħmel ċert affarijiet, laqqas nimmaġina ġifieri nagħmel l-affarijiet li fi żmienu kienet jagħmelu.